Illum il-ħadd 23 ta' frar fi triq il-kbira San Giuseppe jibda il-Karnival! Iddumu tippreparaw għal-karru bħal da? Sena sħiħa. Sena sħiħa, kull sena tarġgħu tibdew tifqu naqra? Laqqasni għafjen. Iż-żarma Jena nżarma u nibqa' dej. Iktar minn 3 xhur school. Mbagħad tkun weħdiet? Ħafna. Kemm il-sena ilek tilbes? Karnival 5 snin. Hekk b'dal-kostumi. Isma' mbagħad korżi tal-kostum x'tagħmlu bih? Ewa, Għax da tiddara lihom kieku. indomu aħna ġieli. Neħħilu l-ħadid naħsebu. Għamiddu moti preparaw biex. Intumu xi 4 to 5 months. 5 xhur? Xar. U xi kif tkunu qed tippreparaw għajdu li naqa? Nipprattikaw iż-żifna, u mbagħad nippreparaw il-kostumi.